Dawn il-filmati huma xhieda tal-ħidma diffiċli li jwettqu l-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Dawn il-filmati li qed jixxandru fuq l-internet juru l-ħidma tal-pumpieri Maltin fuq il-vapur Gold Star fit-tmiem il-ġimgħa li għadda. Permezz ta' din il-ħidma l-awtoritajiet Maltin u dawk Taljani waqfu operazzjoni kbira ta' traffikar ta' droga. Dan kif fuq il-vapur kienu qed jinġarru ma' 30 tunnellata ta' droga kannabis li minkejja li d-destinazzjoni finali tagħha kienet se tkun il-Libja, mhux esklus li traffikar kien se jsir ukoll fuq il-baħar. Żgur li din il-ħidma kienet waħda mhux tas-soltu għal membri tal-Protezzjoni Ċivili li membri mid-diversi sezzjonijiet minn dan id-dipartiment issejħu biex joħorġu fuq il-baħar biex jikkontrollaw in-nirien tal-MV Gold Star, vapur reġistrati t-Tanzanija. Dan l-istazzjon infurmat li l-Gwardja di Finanza tal-Italja avviċinat l-ewwel il-vapur fi bħra internazzjonali. Meta raw hekk l-ekwipaġġ ta' dan il-vapur, 9 Sirjani, splodew parti minnu bil-ħsieb li jippruvaw jerqu l-vapur. Ma l-isplużjoni s-Sirjani qabżu l-baħar fejn nittellgħu abbord il-laneġġ tat-Taljani. Kien f'dan il-ħin li l-vapur tħalla miexi waħdu fid-direzzjoni ta' Malta, fejn anke kien miexi bil-veloċità ta' 8 mili nawtiċi fis-siegħa. Minn Malta ntbagħtu patrol boats tal-Forzi Armati li mexxew l-operazzjoni fejn imbagħad issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Permezz tal-lanċa tat-tifi tan-nar Garibaldi, dawn dew ħidma biex ikunu kontrollati n-nirien taħt it-tmexxija ta' Antoni Pisani. Ħidma xejn faċli b'mod partikolari minħabba tħaħen qawwija li kkawżat droga. Għall-ewwel kien hemm reżistenza kbira biex membri tal-Protezzjoni Ċivili jitilgħu abbord dan il-vapur. Iżda wara ħin ta' negozjati dawn tkallew jitilgħu fejn bdew ħidma biex jikkontrollaw in-nar li kien kważi qeret il-vapur għal kollox. Kien hawnhekk li nstabet id-droga ppakkjata f'pakketti żgħar li iżda kienu f'ammont li jleħħaq ma' 30 tunnellata. Instabu wkoll ċilindri tal-gass u aċetilena li ntużaw fl-isplużjoni tal-vapur. Il-ħidma biex in-nar kien ikkontrollat ħadet sas-sibt kmieni wara nofsinhar fejn hemmhekk ġie deċiż li l-vapur ikun irmunkat lejn Pozzallo fi Sqallija. Il-ħidma tal-Maltin f'din il-ħidma kienet imfaħra mill-awtoritajiet Taljani li faħru l-professjonalità li biha ġixxew daw kollha involuti fosthom l-Armata u l-membri tal-Protezzjoni Ċivili.